Il-mexxej laburista Joseph Muscat jinata merħba oħra kbira kif it-tlieta fil odu il-kampanja elettorali tal-Partit Laburista is-soktat biżjara fil-Birgu. Akumpanjat minn Martu Michel f'messaġġ qasir Joseph Muscat talab lil dawk preżenti sabiex jibqgħu pożittivi minkejja il kampanja mill-aktar negattiva tal-Partit Nazzjonalista. U għal il huma il pożittività u laqda li qed jiddistingwu il-movement illi jingħaqad madwar il-Partit Laburista. Aħna inħeġġukom biex inkomplu inkunu pozittivi. Il-pozittivita flimkien mal-element tal-aqda hija dak il-li jiddistingwi dan il-moviment minn mhux biss partiti oħra, imma mill-affarijiet kollha l-oħra li kienu qegħdin jisiru f'dan il pajissa sa' Joseph Muscat għal il gvern ġdid iġib ix-xogħol lejn l-inħawi tal-kottonera sabiex dawn ma jibqaw xi bħal bħal inħawi oħra tal-pajjiż. Kollox għal dawn l-inħawi li ilhom tant ibatu bħal inħawi oħra tal-pajjiż, inġibu dak li huwa laqwa ħaġa importanti. Ix-xogħol għal ulidna, ix-xogħol għal kulħat. Il-mexxej Laburista qal li mal-wasla tiegħu fil-birgu wafquq żewġ persuni li qalulu li se jivvotaw għall-ewwel darba lill-Partit Laburista. Joseph Muscat għali li waqt li ħattijħor irrit li lokalitajiet ikunu tijawbis bis għal partijt laborista il-kottonera ija tana il-koll. Il-messaċ il tana huwa li l-kottonera bħal kumplament tal-pajis huwa tana il-koll.